Mbagħad ovvjament hawn il-Kartrazzu. Hawnhekk naħseb dil-erja hawn l-ikbar misteru ta' Malta. Mhux ta' Malta biss, għax fil-fatt Kartrazz hawn Sqallija, hemm Sardenja, hemm anke postijiet oħra li minkejja ngħidulhom Kartrazz ħadd ma jaf x'inhuma sal-lum għadu ħadd ma jaf x'inhuma. Ġifieri. Il-teoriji x'inhuma ma? Kemm trid, imma kollha għandhom xi plom, kemm trid. Laqqas meta saru ma jafu, għax hemm min jgħid li huma żmien ir-Rumani, hemm min jgħid li huma preistoriċi. Kien studjom ħafna David Trump, sawwet ngħidu David Trump. Għax dak li ieħor Trump, x'ismu? Donald dak li ħasab. Jieni I was lucky li għamilt programm miegħu darba fuq il-Kartrazz, ġifieri ta' madwarna konna ġibna dronek. U minnu da David Trump iġi? Dak kien għamel omru żmien jistudjom. Snin twali, dak kien Ingliż, professor Ingliż. U still ma setax. Ma wasalx għall-konklużjoni. Imma l-iktar ipotezi probabbli x'qal. Fimni l-iktar waħda li jgħidu li huma jagħmluhom ir-roti li ma nifhimix, ma nistax nifhimha. Ma nistax ikun pereżempju jiena bdieħer kien hemm tnejn ma fondi hekk. Għax hekk nifhimha, ma daqs hekk. Għandek żewġ metri metru fond. Nara daqsxejn u hemm min jgħid li saru mill-aljeni, u hemm min jgħid hemm miljun teorija li kienu kalani l-ilma, kien hemm smajt oħra li kienu jużaw biex jagħmlu xjata hekk. Ma nafux, assolutament ma nafux. U hawnhekk hawn Malta waħda mill-iktar li hawn. Ġifieri meta toqgħod is-sajt tagħna ġifieri. Hawn kwantità enormi hawnhekk fil-fatt. Ma tafx, hawnhekk proprja misraħ għar il-kbir, imma l-Ingliż kienu qaraw ilu Clapham Junction. Qaraw Clapham Junction għax fakkarhom fil-istazzjon tal-ferrovija tal-Ingilterra, kollox għaddej. U vera għax meta tara xott mill-loli. Belħuk il-kwantità kbira li hawn. Tal-ħaġeb ġifieri. And yet, misteru. Jiena qas tiġini frasi nipprova ngħid minn hekk, għax pereżempju anke l-engel kif iduru, ma jistax ikun karettuni durek, kif qegħdin huma, the angle is so hekk, ma jistax ikun. Oħrajn jibqgħu sejn għal ġol baħar pereżempju, bil-żebbuġa, ma nafx. Hemm iktar minn daw l-anomaliji jew daw il-misteri tal-istorja Malta li ma nafux preċiżament.